Bugħaddas ta' 26 sena tilef ħajtu fil-baħar fil-limiti ta' Manuel Island fil-Gżira. Fit-tieni fatalità fl-Ibra Maltin fi ftit sigħat, Żagħzugħ li huwa Indjan għereq u ittella mejjed minn membri tal-Protezzjoni Ċivili u tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-każ seħħ għal ħabta ta' 2:30 wara nofsinhar. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Estrid Mejgrima li ordnat li ssir inkjesta u ħatra diversi esperti biex jassistuha. Ftit sigħat qabel instab il-ġisem bla ħajja tar-raġel li s-sibt intilef waqt li kien fil-baħar f'miġra l-ferħa fl-Imtaħleb. Il-każ seħħ is-sibt wara nofsinhar meta raġel barrani li aktar tard sar magħruf li huwa Amerikan ta' 34 sena li jgħix l-Olanda inqabad taħt il-blat f'baħar b'mewġ qawwi wara li niżel jowm. Kien hawn li Portugiż ta' 38 sena li jgħix ta' Slima ħabib tiegħu qabeż il-baħar biex jgħinu, iżda nġar mill-kurrent u ġie salvat permezz ta' helikopter mill-Forzi Armati ta' Malta fil-Bajja tal-Ġnejna. Membri mill-Protezzjoni Ċivili u mill-Forzi Armati ta' Malta bdew tfittxija minnu fih li baqgħet għaddejja sal-ħadd filgħodu. Fil-fatt għal ħabta tad-disa il-katavru tar-raġel instab fil-baħar fl-inħawi ta' miġra l-ferħa. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Natasha Galja Xiberras li ordnat li ssir inkjesta u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.